Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard kellu laqgħa bilaterali mal-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Michael McGrath fejn aġġorna dwar diversi riformi mwettqin fil-qasam tal-ġustizzja lokali flimkien ma' oħrajn bħal dik marbuta mal-inkjesti maġisterjali u eventwalment ukoll dik marbuta mal-proċess ta' kumpilazzjonijiet. Din il-laqgħa segwit il-Kunsill tal-Ministri fi Brussell fejn tkomplet id-diskussjoni fuq diversi għodod leġislattivi. Mill-aktar importanti wkoll dwar is-salta ta' dritt fil-kuntest ta' dan il-qafas demokratiku Ewropew fejn semmejt il-progress li sar f'pajjiżna anka wara diversi riformi importanti fil-mod kif anka jiġu stabiliti l-organi ġudizzjarji ta' pajjiżna li ma' riformi sa ikunu segwiti b'aktar tibdil intis li wassal għal aktar speċjalizzazzjoni f'diversi oqsma. Sa dan it-tant waqt il-Kunsill tal-Ministri ġew ittrattati diversi temi inkluż il-ġlida kontra l-impunità fl-aggressjoni tar-Russja fuq l-Ukrajna u tisħiet tal-applikabilità tal-Karta ta' Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea fejn l-Istati membri saħqu dwar il-koordinament u l-importanza tagħhom. Matul id-diskussjonijiet leġislattivi żvolġiet diskussjoni interessanti wkoll dwar id-direttiva li titratta l-armonizzazzjoni tal-liġijiet ta' insolvenza fejn il-Ministru Attard iċċara l-pożizzjoni ta' Malta anke b'rispett lejn il-liġijiet li pajjiżna għandu fis-seħħ.